Fjum il-ħaddim ġi inaugurat il-ġnin tal-ħolm li sar temporanjament pala spazju aħdar fi pjazza San Għorċ fil-Belt Valletta f'dan il-ġnin emma ktar mit il -l -l pjanta ta' kul varjeta u kulur fin mill-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta dan il-ġnien jinklu diversi pjanti differenti li huwa mediterrani u, u joffri spazju sabiħ lil min iżuru. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Jason Mikallef qal li dawn il-pjanti se jagħmlu hemmhekk ġimgħa u wara se jitħawlu fi spazji pubbliċi oħrajn. Mikallef sostna li dan il-ġnien juri l-kuxjenza il ambjentali li għandha l-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta kontent immens li anke kal sebati imbis etnatu dana il pulmun aħdar fil-Belt Valletta x naturalment li l-in middera sabiħa uwa uġet sabiħ li il-kuxenz ambientali tal-anqas fuq periodu taġima tam il-parti sostanziali mil kalendarju kulturali tal-Aġenzija Kulturali għal-Belt Valletta. Dan il-ġnien fil-qalba tal-Belt Valletta u għaparti mill-attivitajiet tal-Valletta Green Festival u jistajiet gawda minn dawk li jżuru il-Belt sal-ħat 7 mejju.